Partijiet minn Ringrow tal-Aeroport bħalissa tisir l xi xie xolijiet ta' t-tjib. Minn kaj xolijiet t, t il-punti principali ta' tħulu l-ħruċ tal-Aeroport se jkunu affetwati. Ma kollu u li minnħabba li jistajkunem aktar dawmin f'xi fxie waqtiet u għed jaxseb kmini jasal l-Aeroport fħin tajjeb għat t-tjira li kollu. Tkelimna ma' l-orna li uffiċjal eżekuttiv tal-komunikazzjoni fiħdan l-Aeroport internazzjonali ta' Malta U sejnija kif ujħet għandu jasal sa' terminal. Portanti nejdu li d-dahla principali tal-aeroport maġiet ċaffetwata. Pero meta persuna tasal fl-aeroport n-nifsu għanda d s-segwi s direzjonali li ħejina posta kif u koll istruzzjonijiet li għetijatu membri ta' tim ta' għana li juma stazzjonati f kruċjali tal vjaġġ Kol l -l min ikunet u wassal li l-ġħat li l-aeroport jew jieġbor li l li kunadu ġej minn barra mus se jkun jistajib għadieħel sa' uddim l-ajruport. Għaldaqstant il-parkeġġi madwar l-ajruport se jibqaw jahdmu b-mod normali u mus se jkunu affetwati. Il-karotzi privati se jkunu jistaw jitħlu fil-parkeġġ tal-ajruport fi żona temporanja allokata għal danilan. Dini wahda mill l-aktar bidlit sinifikanti. Fil-wakt li qabel persuna setet t jew tiġbor l-xahat ezzat min qoddim il-terminal, Issa biex twassal jew tiġbor il xaħat għandek tidħol fil-parkeċ prinċipali tal-ajruport skont kif tiġi gwidat mill-istaff tagħna. Is-servizz tal-karozzi tal-linja sejb għaj opera b'mod normali u mhux se jkun affetwat. Kull min ikun t-wassal lil xi li jkun se jsiefer jew jiġbol il xi li jkun għadu ġej minn barra għandu l-ewwel nofsija bla aħlas l-onna reja falot kelmet maħna dwar ta' dawn il-xolijiet. Dawn il-xolijiet eventualment sa' jisarfu fu f-esperienza ħjar għal u l vizitaturi taħna, pero aħna nishtiq u niskużaw ruħna ta' kull inkonvenient li jistaw jikkawżaw dawn il-xolijiet. U għapjanat li dawn il-xolijiet ikunu tlestew lestew sat dan il-xarer.